It-tielet ħatta żmien ta' matul is-sena. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. Il-kelma tal-Mulej waslet lil Ġona u qallu: mur f'Ninwe, il-belt il-kbira, u x'għandrilha li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninwe kif qallu l-Mulej. Issa Ninwe kienet belt kbira għall-aħħar, trid 3 ijiem biex timxiha. Ġona kif daħal il-belt beda ġurnata mixi ixandaru jgħid 40 jum ieħor u Ninwe ssir ħerba. In-nies ta' Ninwe emnu falla. Nedew sawma u libsu l-ixkejjer mill-kbir saż-żgħir. U Alla ra x'għamlu kif reġgħu lura minn triqthom il-ħażina. U Alla reġa' bdielhom id-deni li qal li kien se jagħmlilhom u ma għamlux. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Triqatek Mulej għarrafni. Triqatek Mulej għarrafni. Il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Triqatek Mulej għarrafni. Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek għax huma minn dejjem Mulej. Int tajjeb Mulej. Ftakar fija skont it-tieba tiegħek. Triqatek Mulej għarrafni. Tajjeb u sewwa l-Mulej. Għalhekk juri triqtu lil-ħatja. Imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil-fqajrin it-triq tiegħu. Triqatek Mulej għarrafni. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Korintin. Dan ngħidilkom ħuti, iż-żmien sar. Ħajkunu mela dawk li għandhom mara bħalli kieku ma għandhomx. Dawk li jibku bħalli kieku ma jibkux. Dawk li jifirħu bħalli kieku ma jifirħux. Dawk li jixtru bħalli kieku ma għandhom xejn. Dawk li jgawdu d-dinja bħalli kieku ma jgawduhiex. Għax is-sura ta' din id-dinja għad tgħaddi. Il-kelma tal-Mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilija ixandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Waqt li kien għaddej ma' xatt il-baħar tal-Galilija, lemaħ lil xmun u l-ħuħindri qegħdin ikalaw iġbiek fil-baħar għax kienu sajjieda. U Ġesu qalilhom: ejja warajja u nagħmel minnkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu ġbiek u marru warajh. Wara li mexa ftit ieħor, ra lil ġagbu ta' Zebedew u lil ħuħ Ġwanni fid-dajsa qegħdin isewwu ġbiek. U minnu fih sejħilhom. U huma telqu lil missierhom Zebedew fid-dajsa mal-lavranti u marru warajh. Il-kelma tal-Mulej.